ġablik li ġina mill-lokanda fej qegħdin. Nobri li kien tifla ma tal-miskola. Kieku kienet tkun waħda mill-aqwa ġurnalisti li qatt kien hawn Malta. Kemm hu ferħan is-Sur Pippo, dejjem tifextaq. Ma tantx jidher li ħabb pjaċir skont ġina? M'għax pjaċir, għaliex? Għax għandu suspett li t-tifel mhux tiegħu. Mhux tiegħu. Mhux Ġiżella kellha baby, allura. Għax xi ħadd daħallu f'rasu li minn wara daru kienet għadha qed tiltaqa' ma' dak il-minaw. Ma' min? Ħallini Wenz tiftaħ li xkodba xina xi dwejja għandi. Ma' dak id-demonju taħħija Ġovan. Jien minn dejjem kont serju tal-nur. Il-familja Burrone magħrufa sew fis-Qallija. Magħrufa sew kemm taf toslu min tagħha. U hekk għandu jkun tibżax, imma mid-dera minn din il-familja ħarġet fera. Illi mhux dunur toss imma l-inkwiet. U int li tinkwiet ma taqlax Pippo. Ma nistax lemmentawx. Nieħu Ġovanna fu sewwa. Veru li ma jistax jara mara li ma jikolix bil-ħars, imma sen. Qatt mu se jasa biex jitradi ħabib tiegħu, speċjalment lil Sur Pippo. Bħalek kont ngħid. Imma jekk allura dak li qatt li ġina mhux minnu. Xi skop għandu dun Benejt li jipprova jġibil annullament? Annullament? Lil min? Lill-oħtu Ġiżella. Mhux għalhekk tal-Ruma dun Benejt. Lebżax, issa ma naqlax isir inkwiet. Intom tmuru lejn Malta u jien immur lejn Sqallija. X'tagħmel? Titlaq lejn Sqallija u l-Malta se tagħmel biha? Lebżax, l-Aziża Malta hemm min jieħu ħsiebha. Hemm ħuha dun Benejt. Dun Benejt jieħu ħsieb kulħadd mhux hekk. Żewwed tajtaf. Nħossib kulħadd ma nħossib lill-oħti. Ġibtu l-annullament jew? Jien ma nafx interessat lilek, imma li tkun taf, sada ikolli kollox iffinalizzat. Nalla kien dun Benejt miskin, taf kemm ħadem u stinka? Naf, kollox naf jien tibżax. Issa tkun tista' terġa' tiżżawweġ u lil min trid, u naf il min ħad iżżawweġ tafx. Lil-Ġovan. Jien ma nista' nindaħħal din il-biċċa xogħol, imma Ġovan ma naħsibx li qed jiżżawweġ. Laqqas kieku biss, jekk irrid nerġa' niżżewweġ min qallek li ħa niżżewweġ il-Ġovan. Forsi rrid nibqa' xebba jien, Pippo. Isma', qed lejlek min daħlek fil-biċċa. Daħħaltni jint. Issa l-żwieġ tiegħi ma' Pietru se jiġi annullat. Nista' nerġa' niżżewweġ minn għalhekk. Imma f'dak il-każ l-arus nażlu jien u mhux tażilu li jien, Pippo ħi. Ġifieri, l-annullament ta' Serafina? Iva Serafina. Ma naħseb. Għallu lejlek minn għallek? Jina u għenzu għalli, għalli biex ma najdu ħadd, ma somma lilek ma nistax ma najdilekx, inti ma tmur fuq il-pulptu u toqgħod tixxandaru. Ħajja ma tlexejtafx, inkwetajtni. Ma nafx kost nisma' affarijiet bħal dawn jiena. Allura se jibqa'. Jiena ma għadx insaqsih kif inni ma noħux post, imma ovvja. Issa Pippo jitla'. Jiena naħseb mhux Pippo se jitlaq imma se titilqu hi. Insomma l-inqas ma oħlux fija dun salfa x'għandek tkun tafar l-isna ħżiena ta' meta kont ngħix għandhom kienu qalu li tantajta għalhekk u se tanta mara waslet biex tiżżewweġ mhux hekk. Iva kont smajt. Imma ma kontx hemmint, Għad ma fuq lejdu tan-nies. Dak wieħed mid-doni li possedien. Jekk ma narax bajnejja ma nemmen ħadd. Ħajja ma tlexejtafx. Inkwetajtni. Inkwetajtni ħafna wkoll. Melin kont il-kaġun tal-inkwit kollux? Jien fejn kont naf li jintalhom li kont qed taħdem biex iġġib l-annullament. Il-ħadd ma wrini b'xejn. Ejja ngħidu li kien hemm nuqqas ta' ftehim. Allura Ġiżella kif spiċċat torqod ma' Ġovan fil-kamra tiegħu. Hej, dax, fil-kamra tiegħi iva ma miegħi lew. Isfel kont sa norqod jien fuq sufan. Għalhekk ġejtu fid-dinja intom biex taqalaw lill-inkwiet. U taqalaw l-inkwiet għal ħadd ieħor. Taf li stajt frid familja taf? Naf li bikrok mhux sampattila Ġovan. Imma jien raġel biżżejjed li tolbok skuża. U lilek ukoll Ġiżella. Il-bambin biss jaf kemm trid tuħu paċenzja bik. Bis-saħrakom mela. Evviva. Issa, sanħalkom fi tweritkom. Isma' Ġovan, jekk tibqa' taf, tista' tibqa'.
لا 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 اسفل انشغلت تستنيني من جديد لفيلمكم. أنا يا أسرى فl-aħħar qegħdin fil-paċi. Runi naf li ħantelifkom il-pjaċir kollu ma fuq binti ġizija, tkun xi risposta. Għadela Pippo. Sibtuha? U sebniha, Ġovan saba. Ma fejni? Bħalissa għada taħt arrest, ma għada neħelsuha minn kollox. Taħt arrest. Kollox xogħol ta' dak kien makkak Johnny Bumble kien. Ridmu l-Bahamas ħej magħha u għax ħajja ta' senjur. Imma hija stqarret kollox mal-pulizija u huwa ammetta li l-idea kollha kienet tiegħu. Ma allura ħallejtu arrestata lila. Biex intu elezzjoni. Forsi xi darba dik li mbirka trabbi l-għal. Ijek t-tiġemieta fej sejja Sarafina. Ejli dan Benit. Sirbot minna u kappella. Immorru nirrisew il-lalla li ġina kollox buċ il-ġit. Għadbaqa. Kellet nidu Benit. Le, mux ikon najt. Sarafina, imxie ħamorru, ħanitolbu. Imxie. Għara kemm operħama la sul Pippo, iktar u iktar li għandu tifel? Insomma tifel jew tifla mhux xorta, laqwa li għaddi kollox buċċ il-ġid. Mela mhux se nkun laqqajt il-banda l-Bungarid biss. Ara dik it-tarbija kif seġġennaw dawk il-bombi. Taf li għandek raġun. Hemm issa l-murtali ornajnijhom u hija xejn użawhom għal darb'oħra. Bil-banda u d-daq ta' mirpen biżejjed. Bil-lest jien, tira norqod. Nseddum? Fadalli, u biss il-les dik il-libsa. Inti wara t-television, mbagħad torqotu. Ma nista tal-waqt nħu s-sens jadun salf. Forsi ma jitħuħax il-xogħol mill-ewwel għaġlu. Inti qablek tibqgħu nek sidem nitlaqgħu. Jaħsena dan ix-xogħol lek ta' sagristan tantu għal-qalbi. Sejf jaħlaq immur rajt. Inti skola taf? Somma, m'għandix xi matrikola jew hekk tagħmel xi ħaġa nafu. Ara, għandi ħabib tiegħi li għandu xi mħażen tal-linja u xi affarijiet oħra. U dak li jħoddu ħsieb se jispiċċa bil-pensjoni. Forsi tidħol għal din ix-xogħol inti. Ftun sal felejn niflaħin għandel għajt murarani għandi dari. Inti min għalek li set għandel? Kull ma tittamil iżom rendi konta dak il-materjal jidħol li joħroġ. Imma dak xogħol ta' accountant, tagħmel lejn accountant. Amur, inti ma għalek iżom ħsib il-flus. Ma insomma xorta trid ħafna ħsieb ta' u taħbil il-moħħ. Ma nasibx li ninqala jien ta'. Insomma, jipprovajt ngħinek istek ma tixtaqdi ma' affarijiet. X'jiġifieri ma rridx naħdem li ġew naħli saħtix kull waħda. Għax li tixal u tisfiġi x-xemat, ħaġa kbira. Tiknes l-art u d-dellek l-art titbażwar. Insomma, rassan, naraw, forsi Anġlu wara kollox jibqa' bil-ħsieb li jitlaq, mhux hekk? Għax dak il-każ naħseb nibqa' jien sagristan xi tajb. F'dak il-każ mhux jien niddeċidi, imma l-arċipriet. Bil-ħaq. Sabuha ta' Nil-ilmi. L-ġizi. Ta' seru. Jiena t-joqtlu ta' għatmeru kif il-ħuħal suda bil-flijes kolla li għam. 100,000 lira mux ċajt ta' Waslu ġejjin u ġizi maħħom edha. Jena, fisem kulħadd. Tixib ringrazzja s-Sur Pippo lix kieku ma kienx hu. Il-grazzi lil-Ġovanna għandna xintuha. Għaxu ħadem undercover minn jeddu u nexxilu jsib il-nepotija jgħid l-Merit. L-iswed Lil-Ġoni żammuh arrestat sakemm jispiċċaw il-proċeduri kollha. Għandna dajna xi datana b'urġenza peress li rridu nitilqu minn hawn. Aħna Ġoni fernilu. Mhux se nredda pa' sekondri, imma l-pulizija tagħmel dmira. Sejja ħelwa l-ħabs ġmielu, Sibt naf li meta kien hawn darb'oħra kien wettaq xi reat. Għandu sentenza sospiża dak. Mill-ewwel ma ħaġ grazzja miegħu jien, ma kontx nafdah. Meta kien bil-gabbana tal-ġilat, mhux utela imma keċċew. Għax ibih kemm ibih ġilati, sid il-gabbana dejjem kien jispiċċa bit-tel. Tagħmilx l-affarijiet bil-għax, la kun ċerta minn dak li trid tagħmel l-ewwel.
Issa ċerta, si, jinkon ġejt nfittex lija biex it-tini parir, ma konċaw, sibt il-ġovan. Dan meta? Ma niftakarx, tax. Tiftakarx ġovan, kon sibt lila, tiftakarx ritni namel. Għamil il-ruħili, dan kelli taħwit moħħi dan l-axar, illi sirt ninsa kollox. X'lek tagħmel ġovan? Ridni ninza. Ġovan! Issa niftakariva, għettira pinza ftit minn sori, sa' kem ċerta metteri trittazja, lux. Għamel peċi li l-għen nifser ġovan. U l-pariri ħallihom għall-avokati. Ma mistek xesħi, it-tija par il-pandak. Kont il-kħagġun ta' dal-inkwit kollu? Rossi, il-grazzi. Minn fuq li ġiet lura bis-saħħa tiegħi, lux. L-aħħar spiċċa kollox biċ-ċirġit. Għazred nemmen li dal-waqt se jkollna morru lura. Intom iddeċidejtu? Il-mama se tibqa' ma' Zio Benit. Jiena bniet naħsibha. Intom mhux tfal ħsiena, jekk trabbu għal Malta ma jkun joqoskom xejn. Wasal naqna? It-tifel. Riqet. Għadha kemm qatli kollox rejx, x'ġara allura? Lil Ġoni se jresquh. Lil ġiżir ġibni għamana. Tixtieq tarak qabel ma titlaq. Għajdi grazzi. Mara tbiddel. Ħamur inkellim għajjen, mbagħad wara niġi ngħinkom tippakjaw il-bagali. Aħna x'nagħmlu sar, immorru? U għadu li. Mhux aħjar nippreparaw kollox bil-kwit, ikollna kollox bil-list. Mbagħad jixrob kemm trid. Inti mur Salf, isma' minna naħra. Salf, issa tibda tobdi taf, l-tajt għal-kelma. Murru sari. Għadek ma tafx kemm imxi. Kollox jgħaddi Ġorġ. Ma ma d-dajax, tafx jien. Tafx il-notajt jien. Li għawek firma. U firma ħaltana f'Malta, il-nis l-istess jibqaw. X'namlu ħdu l-ħada l-axħar? Nistaw, maħna ħadik mandana ħna. Nil-ħija diġà, li jistajdu li ta' xoħtu nibqa, imma li jek musajda ħallek iktar. Bizzaġi sella għada nkunu lura d-dar u nerġu lura għal-rutina normali da' soltu. Minix qed tifimni u għadirni li meta jiġu ċertu affarijiet. Naħliflek li kull fejn kun dejjem inti tkun qudiem għajnejja u issa aktar u aktar. Tara kif lilek jiġbaħ lil-ġovan. Għaddin birka. Jinsejra ti. Il-badri x'qalti. Ħadet gost, anka l-uffizi l-oħra fergu li sejra l-ura maħħom, tolbu għalija. Jitlob għalin int. Naċċertak li minkejja kollox kienet verament tara sabiħa. U fissem l-oħrajn kollha nixtieq nitolbok skuża għal kull inkwiet li stajna għal-għajnielek. Għalija da mux inkwiet, ġovan. U parti mill-ħajja tal-lukanda bħal din. Kieku fil-ħajja ma jkunx hemm it-toppi, kieku tkun ħajja monotona. Għax dak mhux sabiħ. Inżum u tlajja. Sema kaħlani u ma timpata l-għalija. Jirġa' nazzi. Din ħajja terġa' tiġi. Niġi skur, tax. Però meta niġi, inġib mi... Larusa. Inġib mi l-lotti netta u r-raġel tagħha. Kif ukoll xi tifel jew tifla għaliex ħallejta tqila. Prosit, tifhem għamalija, ta' Tinsix xwet nint, Nista' tiġi tqattab tara Malta. tajtek kemti. Nispera li kif nasal ma nsibx il-ġurnalisti jistennewni. Kont u għadek verament mara sabiħa. Tingrazzja. Rachel, ma tistax tibqa' tħawwatek. Taqbad trid tikkonkludi mill-ewwel naċċertak li ħażin. Ma tixtek li rajt ħażin u kollu? Isma' meta rajt it-tija Ġizella ma' Ġovan mhux waħdi rajthom ta'. Imma ħadd minna ma kien jaf x'kienu qegħdin jagħmlu jew jgħidu, forsi li kellha xi problema u marret tiftaħ qalba miegħek. Eħe, għax ma marritx għand it-tiju Benit għand Parir. Għax ma rridx tinkweta, ma għax kemm jinkweta sejjuk, għal ta' sħiħa jixtri l-pilmoli u kull darba jkun se jmut. Imut, da żgur, ibqa' ċert li mmutu aħna u jmexxi ċ-ċelebrazzjoni tal-funerali tagħna dak.
Kif jgħid Ġovan, għandu erwieħ iktar meqtates. Immissejja ngħidu għas-saħħa tal-argument li vera ma fimniex ħażin. Immissa xi skopen? Issa da kollox. Aħna ħsibna se jġib annullament li nsitek Ġiżella. Meta fil-fatt kienet jaħdem mal-mamma tiegħek. Għax kien hemm min daħħallu f'moħħu li tziju Pippo li t-tarbija ma kienx tiegħu iżda ta' Ġovan. Imma kien sejjer żball dal-persuna għax it-tarbija ġiet tixbaħ fula maqsuma li tziju tiegħi. Forsi għandkom raġun, ma msomma, jien mhux se nserraħ moħħi qabel ma naslu qawwien u sħaħ. Għadha ma qalu li xejn. Inti żgur li ma ċemplux. Nissek ċemplu ma kontx hawn ma nafx jien. Ma kontx hawn, ma la fejn kont. U fejn tridni nkun, mhux xi qadja x'imkien. Inti mhux problema. Iġu ma jiġux mhux xorta. Skolda mhux xorta. Inkollek il-bandisti għal xejn. U ejwa murara jdoqqu l-bandisti. Mhux se jkun l-ewwel darba. Jiġi bil-banda sur Pippo u s-sektar u iktar biż-żieda u jgħid jiġi magħhom. Għaxu kien qalilhom li ma jridx jiġu lura fir-raħal. Mhux imbennejt imma. Toqs kemm qal li jitlaq u ma jerġax jiġi lura u kemm qal li sejra l-missjoni. Imura l-missjoni Ruma imma. Netta, da xeklimu. U mhux veru int. Għana mill-li pjaċir. Ejtu tal-kumitat jerġgħu jaċċettaw lura ta' għax kemm ilhom li marru Ruma ħadd li rasi. Fejn sejra? Nistrieħ. Tas kemm ilek tgħid, xortuli moħħi qabadni ġeħ tal-ras. U kien għalilna nusra ġalura magħna. Għalli se jibqaw nisparaw li ma reġax bilu. Mux xorta, għanzi jek jibqa maħna ħajar. Pjaċir jieħdu bieħ. Għala għal eksal. Nin tibqa serbija tax, kull ma tef taħħal u taħħu. Għara, skużani, Salvi. Imma, xtajna dak ir-rigal, qed naraw flus żejda jien. Juralda sekk. Issa ħalsu jiem minn boti. Xieġibri tħallasent. Issa frejtani għal-ħela, laqlu bajdora. Dana xorta ħaqqu l-intoħrigal. Tinsewx ta' iżda tal-għamil fejtien. Biex ġewek maħna. Sewa qiegħed taj Ġorġ, għaxara kemm għamilnilu Praspar. Dejjem ħaffinna isu qatt ma kien xejn. Ħażin jekk ma jiġix, għaxar ġifrit bħalu fir-raħal ma jerġa' jkollna qatt. Jien sibtek sa tibqgħu, għax intek kontentina li se ċempel il-kurja biex jibgħatu xi ħadd ieħor minn flokok. Ma nistara għal dan qed tittimxi Serafina. Bħal dak l-għallim li kollu klassi bitfall imqarbin, idun jissabordi, imma mbagħad fl-aħħar jiddejjaq, jibda jgħid u jgħidilhom jien se nitlaq u mifruki ġej għallim ieħor. U ma dem joqogħdu. Lanqas ħaq kemm inkwitajtu għax ħanejlek dun benit. Iħobbuk ta' ħafna jħobbuk u l-iżjed wieħed li jħobbok minnhom huwa ħatnek is-Sur Pippo. Naf Serafina, u anki li nħobbhom taf. Mid-darba kont se nitlaq mir-raħal, biss mid-darba reġabdieli wkoll. Għax hekk nitlaq minn hawn jien kont ngħid fejn se nsib raħal b'nies ħelwin bħal dan. Imma insomma, jien iddeċidejt li nieħu l-affarijiet bil-mod Serafina. Hekk iddeċidejt issa. Ma fadallek xejn iżjedu? Ma jidillix. Ismaħti lesta? Ilhom lesti, Pippo neżel l-isfel jieħu kafè. Niltaqgħu reception mela? U hawn il-ħin beda joqrob. Ħadd pjaċir sar. Ma ngorx. Naġam jiġu darb'oħra. U issa darb'oħra meta tiġu tkunu miż-żewġin. U Ġorġ, iġib il-mara u t-tfal. U int Mikil, se nibqgħu bandera bajda jew? Jien naħseb id-destin tiegħek bħal ta' Ġovan. Arblu bla bandiera. Ħarbilhom jaraw. Da mhux arrestat kien. Ħajt mhux se nilħaqkom jien. Ħajt mhux inħabs qiegħed. Għax rasquni b'urġenza u r-riżolti m'hawnx provi konkreti. U li m'hawnx provi tarquni il-liberawni ġifieri. Issa għal magħkom mbagħad narawni. Ħallejkom jien. Għanna u kol. Il-madoff, biex welcome tawni da. Ħadd pjaċir li qajtkom fil-lukanda tiegħi u nitlobkom tiskużawni jekk inqaskom xi ħaġa. Anzi, lilek ma nistgħux ma nirrassawx. X'inti għamilt ħafna magħna. Hekk ma kontx biss il-proprjetarja hawnhekk imma waħda minna, waħda mill-grupp tagħna. Għalhekk isem kulħadd. Niddu xi ħaġa żgħira bħala rigal. Ħalija? Bello! Salito Malta! Misikom ħaj. Avete detto, għandi cosita zaħira, inti per se semmu.
ġaqalilna Josef għal-Stalin. Josef? Min qallek Josef? Jaqgħu ġaħat tistaħra? L-libla ħansemmih għal xi ħadd li huwa għażiż għalina. Jgħal kemm dejjem battalja miegħu iżda għandu post speċjali fil-qalb tagħna. L-libna ħansemmih Benito. Għal-Mussolini. Għalik, Dum Benit. Għajja, għal-Benit. Mux aħjar dak li għanna namlu, eh? Dum Benit, l għallet nixtin nitlob maħfra lilek tal-problemi li ħloqlok waqt li konna dilaw. U nitlob maħfra wkoll lil-Marti Ġizella. U maħfra oħra lilek, Ġovan Siedi. Issa qabel ma morru xieq fismi bħala l-President tal-Gazin u sħabi tal-Kumitat u l-membri nippresenta lek regal Dum Benit. Grazie Pippo. Let's you Benit il-bomba! Kunna min qallek li din bomba? Jien stess smajtek fuq il-telefon. Lak mur lura raħalti u Benit se jiftħu nar fuqek u bil-banda se jagħmlulek il-funeral anke l-labida l-estew fuq qabrek. Addio sta sorpriża li ħdem tal-iha. Minħabba fik. Dum Benit. Kien hemm ippjanat li meta tasal ir-raħal jilqgħu bil-mortali u bil-banda. U dwar il-lapida dik kienet ħassir biex tfakkar l-10 snin kemm ilu kappillan Dum Benit fir-raħal tagħna. Grazie Pippo. U skużani. Naħseb li iktar jistraħaw mill-lijem. Jintħajja biex imorru magħhom dal-buħra, ma fuq li smajt reġa' darli. Kemm ilu ċipriet iżjed barra minn Malta? U dun sar fi sottittu. Ma nafx kemm ħajdu ma' ċipriet għax l-aħħar tħajr il-mur il-missjoni. Mhux hemm qiegħed issa? Bi-prova. U la nafux ġej lura. Laqqasux biħsibu jiġi lura. Naf żgur li ħalla li nħabbat wiċċi ma' dan inkwit kollu. Dik ħajtkom l-salf. Ma ngergirx, imma min jafuli. Omru żmini viċi, imqarta l-għamni tarġa kappilla. Id-derfix wasaltu. Le ftit fadal xi ċekċik l-ammolaw. Issa kemm se dikom prosat li jiġi lura? Nafu sew il-Dum Benit jiena. Tgħodix bi kbira, li meta jiġi lura jtikom ħasla tajba tal-li għallibtulu kollox raħt fuq. Ma għallibnilu xejn, ma rajna tibida u bidna l-portieri. Kemm sin l-ftit wiċċa. Somma wara kollox din l-idea tas-sur Pippo Pjanetta. U żgur, għaxek minn għalih Pippo billi ma jgħaddu d-dar se jixtrieħ. Se jgħazbal. Għadu ma jafux il-Dum Benit. Dikina li kena xejdu mija. Hekk, jissu sparixxa. Tejt mux qiegħed jgħix xi ħajja terremita? Għal-qalbu għed, id-dar ta' Dum Benit bħalissa ġenna tal-art għalih. Imdawwar bin-nisa. Li kont minnek sar. Il-ġina ma nafdajiex fejn ikun hemmu. Għandek xofa int? Għamel żmien jew għarax magħha? Ma trix tressa in-nar viċin il-port li sar. Imma ġina marret hemmhekk, tajma b'rispett tas-sur Pippo.
Jabba tibirroda. Kont sanajlek biex imbati. Għax neċ inħossu jirtret is-sellum. Zamni għal-portira. Għara ma taħax taf? Fil-kas il-qani, iktar hemm ċans li għajek sa tibqażom is-sellumin. Tawar fita raxidillek. Jilli l-tawar kienu. Mux għax fitċek imma veru zbieħ, prosi ġina. Jekk huma żbieħ mhux mertu tiegħi mhux jien għamilthom. Kieku ma konx nafu l-missierek kont ngħid li kien skultur. Għal-portieri staqsejtek jien. Kuntant nitħassrek Ġovan. Sib waħda u żawġa. Ma nistax. M'hemm xejn iżommok. Id-destin. Kull darba li ninserta nieħu grazzja ma xi waħda tispiċċa tiżżewweġ il xi ħadd ieħor. Ġovan l-sinet wilu kelma ma jżommix. Mux tali tajruħ mill-kazin, imma kemm il-komitat. Jemma mill-ismajtien, kemm dam teżor irru il-kazin meċa qoddim. Il-flus bżon jużin ma mux kollox, ma jistax ikun li kollok membru li ma jaqbel xejn ma sabu. Idu ma jkunx qed jaqbel ma ċertu deċiżjonijiet. Għandu kull dritt li jitkellem ta' Id-darba welf, ma jistax ikollok membru ta' komitat li wara kulla għajmur xewwex il-membri u jgħidilhom li każ il-aħmar minn soċjetà filarmonika sa kazin komunista. Imma l-verità hekk kien wens. Kazin ismu miegħu, Kazin l-Aħmar. U Ġovan ma qalx ħażin ta' li hemm ġew bdiltuh f'Kazin tal-Komunisti. U tilef, kemm seddum nis-support jak tal-botijena u l-netta fl-aħħar għattila, jekk tibqa' hemmhekk, li ma tafniex iktar. Intom tliftu ċux għax kellek tixtri dar. Toqgħodx taħt il-flieles qabel ma jfaqsu għax m'għandek l-ebda garanzija li lajmu Ġovan sa tirtu waħtu. Jafefet dillu jiżżewweġ u ma tirtu xejn. Sabiħ ma tistax tajlograf. Ma kif il-kol xort intom l-irġiel, un-bat int għandek mara bħal dik. Għalek, għax naf napprezz għandi l-esperienza. Kiku ma nafx nafx sabiħ. Ma zzawix il-li għana li? Bat wara kollox ma kontet namel ġejna zin. Ejja tisimak Lena ma naħsibx taqbel miegħek. Mela għeda. Kienet qiegħda tirranġa xi fuq. Sarafina hemm qiegħda? Sarafina mhux hemm, imma hemm Ġovan ma rid daqqatit. Ġovan. Lena fejna? Fil-kamra ta' Domberita għalika. Mux kontet tagħmelem? Tajt mux nejna tifrix l-sodda. It-tfal fejnu? Ħallejtom ma' Ġizella d-dar, tek minx ħanġibom hawn? Bizgur biex ħallu fil-libertà. X'nagħmel inġibom hawn biex ikisru xi ħaġa? Jekk kikissu nħallas. Naskemm iġib flus id-dar kif ikollna minn inħallsu. Fortunata l-mala li ħajkollok jien Ġovan, għax mhux biss ma tħallihom ċaħda minn xejn, iżda tmitti dejk għal kollox. Se nħallikom jien. Sejra d-dar. Isma' se ngħidlek Ġovan. Għana bħalna x'nagħmlu. L-aħħar għad ikollok xi tajt int. Mela jien għamil xi ħaġa. Dawk xi ġralhom. L-ewwel kienet ħirġi ma kelmetniex, mbagħad hu. ċarru xi ħaġa żgħira. Tlemmu xi ftit fuq it-tfal, pretenda li kellha ġibhom hawnhekk magħha. Ġifieri minn hawnhekk lesti aħna mela. Fuq kollox lest? Fuq kollox lest suppost. Kemm indum ħajja ma nixrix ħaxix oħra minn għandu. Minn għandni. Wensu, ħatnek Ġovan. Irri kullu jgħid kontrik. Ma flaħtux ta' u kellna xi ngħidu. Ktar inti u għal-purċinel bħal dak, dak ma tafx kien għamil li jintax, dak kien irriżenja mill-kumitat biex imbagħad reġa' lura ħal kariga ta' teżorir biex jitajru lili. Imma ma tifutax. Għalija intrigu żejjed kien u issa diġà sabuni tal-Brażil ieħor u jriduni noħroġ għall-elezzjoni ta' President. U b'indikazzjoni noħroġ tax. Ejwa. Għaddi il-bib miftuħ. Mela jent, ma għalx fejt ħabbatta. Għafajnet, sar. Illum wasalt. Għanna rrida. Bidum nġiħam. Somma, ma kienx hemm għalfejn, kont miexi tajjeb jien. M'għandix dubju. X'inara? Somma, s-soltu. Naħseb li taf li waqfu l-partit il-ġdid. Iva, għaluli. Ġara, nara l-ekwit jaw? U li xej partikolari. Għamlu meeting pubbliku faċċetu tal-Knisja.
U xi ħadd waqqafula mhux. Kellu funzjoni. Elqu l-117 sena minn meta ġiet ir-rewikwa ta' Santa Talda. Ma jidhirx li raqsi hekk hawn jien. Insomma, 10 snin la u 10 snin lew, tax tagħmel differenza? Dak ta' qniepel, in-nijiet jinsemgħu fuq il-loudspeakers. Sfrattu sħiħ, għax vera. Reġġajna l-alloġġ lura salv. Kelli ordni minn fuq. Dan Partit Komunista Sura Ċiprit. Attenta speċjal biex jarġgħu xuxtaw il-komuniżmu. Il-Kostituzzjoni ma tgħidilniex li m'għandhomx żitt iwaqqfu partit. Il-Knisja mhix marbuta b'liġijiet ċivili. Però mhux se nħallu li dan il-partit jitmexxa minn ġurnal ir-raħal. Imma x'jista' jagħmel partit daqs naqra. L-Knisja tagħna kbira tant. Xi rara żgħira kapaċi tqabbad fuġġieġa. Sura Ċiprit. Li ddaħħalni f'xejn, li flaq minn dak il-każin. Ilhom li keċċew, Ġovan, kollox sirt naf dwarek, kollox sirt naf newwel. Xiex? Iċ-ċavetta newwel. ċavetta? Tad-dar tiegħi, id-dar tiegħi saret, iżda d-dar tiegħek dieħel u ħireġ, u biċ-ċavetta wkoll newwel. Ma għax kont qed toħodok se bix-xogħol jien. Niżżombhom, ħadd ma qabbadkom tirranġaw lid-dar, forsa ngħidlek li l-għena ħalja bikwita, fint? L-lena jibba mettila xejn, kienet eħi seħitli, isma' kemm ilek li wasalt. Biżejjed biex sirtna b'ħafna affarijiet, Ġovan. Mela naħseb sirta b'Edwardo Brambotti. Min fuq il-grazzjer u jien ġejt inqabbad in-nies isawwulek id-dar. Għal-men rrid tirranġa d-dar, għażiż ħadni. Għazittu mhux ġej lurajn u tmur toqgħodu fid-dar intu oħti, Għall-informazzjoni tiegħek dum benitina oħtok għandna fejn noqogħdu m'għandniex nagħmlu d-dar tiegħek. Naf jien, naf li għandkom id-dar tagħkom. Imma jiena smajt li inti tfittex dar oħra. Fejn jien kuntent. Minix best li niċċaqlaq minn hawn. Imma nagħmlu mod jiena niddeċidi li mur għall-missjoni id-dar. Ta' fidejn oħti, u tmorru toqgħodu fiha, ma naħsibx li ħadd bidlu d-dar tiegħi f'każin, Għazin, xinti, x'għazinu? X'aktar x'intom tmorru toqgħodu hemm. U d-dar tiegħek tbiddilha f'każin komunista. Ħanħallik jien sur Pippo, għax għandi ħafna x'nagħmel. Tibżax, nerġgħu nitkellmu u xejn tilluminani dwar Edwardo Brambotti.